Dibattitu bejn iż-żewġ kontestanti għat-tmexxija tal-Partit Laburista, Chris Fearn u Robert Abela, beda biż-żewġ kontestanti jagħmlu eloġi reċiproċi lil xulxin u bistqarrijiet repetuti dwar l-għaqda li teżisti fil-partit. Iżda mbagħad kompla botti sottili u mhux daqstant sottili li juru l-kuntrarju. L-avukati ħanna ma laċċar, Robert, l-avukati m'għandi xejn kontrihom, però parti mill-poplu. Nafdhom sa fejn nista' narhom. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn saħaq li hu diġà għandu esperjenza fit-tmexxija hekk kif għal dawn l-aħħar sentejn kellu rwol ta' deputat Prim Ministru u allura skont hu jaf kif għandu imexxi l-pajjiż. Fil-fatt dawn l-aħħar sentej jiena kont il-co-pilot ta' Joseph Muscat, jiġifieri kont il-deputat Prim Ministru u allura naf eżatti dak li jagħmel suċċess f'dan il-pajjiż. L-istess Fearn ħal krettu li kienu li kiteb ħafna mill-manifest elettorali Laburista tal-2017. Partijiet minnu ktibtu jien, partijiet minnu sostanzjali ktibtu jien mal-kollegi tiegħi qabel l-elezzjoni tal-2017. Iżda Robert Abela ma kienx sejħalli lil Fearn jgħaddi bħala l-aktar wieħed b'esperjenza u malajr fakru kifu ma kellux biss ministeru wieħed bħalma kellu Fearn fideh, iżda kellu taħt għajnejh il-ministeri kollha. Ġejt fdat mill-Prim Ministru Joseph Muscat sabiex ikolli overview sorveljanza tad-dekasteri kollha fil-kabinet tagħna. Jiena ħdimt b'mod ftit differenti mill-pija tal-kabinet għax fil-waqt li kull ministru kien iffokat kif kien Chris fuq il-ministeru partikolari tiegħu, fil-każ ta' Chris fuq is-saħħa, fil-każ ta' Bonnici fuq il-ġustizzja, fil-każ ta' Borġ għandu ministeru vast, trasport, infrastruttura, proġetti kapitali, planning. Jiena kelli s-sitwazzjoni fejn kelli l-overview tal-ministeri kollha. Imma biex jalaq bil-kbir, Chris Fearn stieden li rivali tiegħu għal parti li għandu bukjat is-sibt stess wara l-elezzjoni biex jiċċelebra rebħa tiegħu. Robert Abela jgħid li m'għandu xejn ibbukjat u li għal daqstant ma jistax jirreċiproka. Ħanejda llum, Robert, s-sibt ta' wara l-elezzjoni jiena għandi provision li bukjat ta' sala kbira l-MFCC biex nagħmlu reception għall-membri kollha biex nurru l-għaqda. Jekk taċċettina u intu nkunu hemmhekk nieħdu sem mal-partitarji tagħna. Jiena m'għandix receptions pjanati allura ma nistax nirreċiprokalek dak l-invit, però se noħodlok bidejk. L-elezzjoni tas-sibt se tkun qed issir fi 13 post differenti, wieħed f'kull distrett, fosthom fir-Rialto ta' Bormla, post li jġib ħafna memorji tal-elezzjoni għal leadership li kienet saret fl-1992.